Dik l-ewwel rappreżentazzjoni kienet għal VIPs, għal mistednin biss. Ministru so insomma. Lejliet propja kelli inċident. Tajritni karozza tal-linja, għalli ħallittik injection biex issa ma tweġġaj. Għatlu, no way! X'injections, bizzaru ma trassaq l-siringa. Nibza ħafna mis-siringi. Jiena kont impejjeb 3 pakketti sigaretti kull-jum. Nistħina jidaħseb wara namila illum il-ġurnata. Għalli dispjaċina, għalli Sur Mikallef, għalli ma se jkollna nintubawk. Għalli il-kondizjoni tiegħek xejn ma sabiħa. Għatlu tintubawni. ċiġveri tintubawni. Għatlu, bordiri, sankun fuq il-ventilator. Għalli, ejwa. Kienu jgħidulhom kif jenu jgħat għada kritika jitolbu, jgħat għada kritika, dak kun jgħidulhom. Jien għandi fobja kbira, nibża li immut, ma nkunx mittu jitfru neħaj. X'għamil li f'qalbi għat, il-luħtaret, mux il-di. Mario Mikallef, il-mistieden li jmiss fuq Kellimni, minn nhar it-tnejn li ġej, segwi mit-8.